Is-segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli ħareġ jattakka lill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li meta kien kap tal-partit ifforma koalizzjoni ngħaqad mal-partit ta' Marlene Farrugia. Puli xerret filmat fuq Facebook ta' Marlene Farrugia fuq l-ispalla u implika li waqt marċ tal-festa żifnet u ferħet mar-ritmu tal-mibeda kontra l-Partit Nazzjonalista. Puli ħadin l-opportunità biex iwieġeb għall-kritika li saritlu mill-fazzjoni ta' Busuttil għall-aħħar riżultat elettorali dżastrus li ġarrab il-Partit Nazzjonalista. F'botta ċara lejn il-fazzjoni ta' Busuttil fakkar fil-koalizzjoni li forma Simon Busuttil ma' Marlene Farrugia fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Tajnihom il-palk, il-medja u żewġ siġġiet parlamentari. Mbagħad bil-witch toss ridet issir kaptana u meta ridna nċedu s-siġġu minn tagħna għall-kaptana ridet qabbad kandidat tagħha biex tiħduwi. Qal li f'din is-sitwazzjoni l-Partit Nazzjonalista pprova jtejjeb il-pożizzjoni tiegħu meta kellhom din il-mażra ma saqgħhom u ħsar oħra minn ġewwa. B'referenza ċara għal Farrugia u akkuża lill-Predeċessur ta' Delija li daħlilhom il-lifa f'ħobbithom. Lil Puli weġbitu Marlene Farrugia u qalu li miss il-qieħ fil-waqt li sejħet il-Partit Nazzjonalista bħala partit korrott. Puli jmiss il-qieħ, anzi kompli ħaffer iddikjarat Marlene Farrugia. Hija kitbet li Puli jinsab f'paniku blaqis wara diżastru sħiħ li hu sħabu ġabu fil-Partit Nazzjonalista, bir-rejba blaqis u bl-inkompetenza assoluta. Qalet li Puli jrid jara x'se jagħmel għax il-Partit Nazzjonalista li ifisser pappa biex tredda minna, mhux partit glorjus li jixraqlu l-aħjar. Farrugia żidet tajt u sejħet lin-nies qrib dalija bħala sankisugi. Jidher ċar li Puli u Sangisugi li ħatfu lill-Partit Nazzjonalista biex fallew f'kull sens jidejqu ħafna minni u għandhom raġuna x'korrotti. Farrugia qalet li Puli u l-klikka ta' Delija PN huma maħmuġin u tistmerhom ħafna. Wara li kitbet dan marret tagħmel filmat fuq Facebook. Farrugia attakkat il-kap Nazzjonalista Adrian Delija u lil Puli u li qalet li għandhom partit imkisser. Fil-waqt li qalet li tagħmel mal-fazzjoni l-oħra ġifieri mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Intom tafu x'jiġri għandhom il-PN bejniethom bħalissa. Għandek il-parti maħmuġa ta' Puli, dawk li ħatfu l-parti tfallew ħal darba tnejn u komplew falluh u jgħixu minn fuqu. U għandek il-fazzjoni l-oħra li tixtieq li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun dak il-partit li jrott id-demokrazija u n-normalità lej pajjiżna. U jiena nagħmel ma' dik il-fazzjoni kif għamilt bil-87 u l-quddiem. U la darba l-argument beda fuq il-kantu tixjir tal-idejn li tlajt Puli Marlene Farrugia għaltu li tħobb tkanta. Hu pjaċir inkanta iva. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.